Il-Gvern għadu għaddej bil-pjan tiegħu biex iwettaq il-proġett tal-bypass tal-Imrieħel. Dan minkejja li bosta bdiewa u residenti qriema qed jopponu dawk li qed isejħu bħala pjanijiet sigriti imħejjija minn Infrastructure Malta biex tinbena flyover. Proġett li mistenni jieħu aktar minn 20 tonna ta' raba maħdum jew 3 grounds tal-futbol ta' Art ODZ u se jeqret l-attività tal-bidja fiż-żona. Dan kollu se jsir għad-detriment tal-għajxin tagħhom, art agrikola deskritta bħala waħda mill-ftit medet ta' art illi jservu bħala pulmun għal Ormi. Fil-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista Jerome Caruana Cilja staqsel il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia dwar dan il-proġett li kien imsemmi fil-leġislatura illi għaddiet għaż-żona tal-bypass tal-Imrieħel fil-periferija ta' Ormi. Żvilupp li jekk isir se jeqret raba saqwi fiż-żona, apparti li perikola il-futur tad-delizzju tal-lob tan-nar f'Ormi. Fit-tweġiba tiegħu il-Ministru Aron Farrugia enfasizza ħtieġa ta' proġett għal aktar sigurtà fil-bypass tal-Imrieħel mingħajr ma semma kemm se jinqerdu eliji u l-għajxin ta' bosta bdiewa li jaħdmu ir-raba f'din iż-żona. Diversi bdiewa waqdiet ambjentali esprimew id-dispeċir tagħhom għal mod kif Infrastructure Malta qabdet u ddeċidiet mingħajr l-ebda avviż li tieħu l-artijiet tal-bdiewa. Dan fil-waqt li ma saret ebda konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Ormi. Ir-residenti uraw id-disappunt tagħhom għal fatt li l-flyover se tkun qed teqret ukoll il-pont pedonali li jaqgħad lil Imrieħel ma' Ormi, daqqa ta' ħarta oħra għall-aċċessibilità pedonali. Il-pont kien sar bilan li jnaqqas in-numru ta' inċidenti fatali f'din il-bypass.